Erġajna għal tistatejt istatajt programmi għorta Extra Saif. Ma lum għanna persuna li bħal-issaqiet fl-ahbarijiet għandu 46 sena, twile tu nadura u dex, u raġuni li għirit nistaqsi għalfejn jiexti li kieku kellu jiex belt uħra jiex f-Napli. għamħafna f-fari duħra li nistaqsuħ. Għam għin b-stigla. Unħaraw min għanna fl-studio. Grazie tal-li b'ajtu maħna illum fil-studio għanna lil Chris Said. li ċertament mux wħiċtiet la fil-studio taħna, la fil-program taħna u laqqas fil-xena lokali. U bħalissa minn kej għalfat li għedin fil-sajf, minn għal għalfat li għafra niskinu għet jimmaġinaw li nikwitaw ftit f'dak fil l politika inti għet f'nofs kampanja uħra kampanja li ċertament seħħet minħabba raġunijiet dak li ġara eh, fil-bidu ta' ġunju, ecc. Għammu l-għura ftit, u nħawdu ftit ta' xej il-mistoqsijiet. Fil-bidu ta' 2013, inti wara dak kien kienem elezzjoni u kienem u koll il-telfa tal-Partit fl-elezzjoni, inti tħalt għal-karigu ta' Segretarju ġenerali. X'kienu kienu is-sentejn għalik? X'kienu dawk is-sentejn? Kienu sentejn diffiċli, sentejn fejn kelli nieħu deċiżjonijiet importanti ħafna biex nassigura li l-Partit Nazzjonalista jitpoġġa fuq pedamenti sodi. Meta tħalt fil karregata Segretarju Ġenerali wara l-elezzjoni tal-2013, kont naf għal xi ġdieħel, kont naf li kien problemi kbar, kien problemi politiċi minħabba r-riżultat elettorali li konna għadna kem ġibna f'dik l-elezzjoni, kien problemi finanzjarji li kienu ta' kobor illi wieħed trid bil-fors jieħu deċiżjonijiet immedjati u deċiżjonijiet li jibda jindirizza il dik il-problema. Kemm ukoll problemi organizzattivi il partit wara numru ta' snin fil-gvern kien biex ngħidlek l-organizzazzjoni tiegħu isa raqdet id-dizintegrat u għallura kienem il bżon li nerġow nibdew n-organizzaw il-partijt fl istrutturi kolla tijow. Ma kien biċċa xoll faċlu u daw kis sentejn Kienu senten fejn kelli njiħu dawn id-deċizjonijiet, pero meta nħares l-ura, nħares b għal għalix kull deċizjoni l ħat il-ħidma tiegħi f'dawk kis sentejn u rritnejt kienet ħidma senza interessirna ma tħalx biex u kolli paga, ma kellix, tħal temmek biex inservi li l parti ta' kont konvint li jembżon li l-partijt nazjonalista jarġa jissakha. U kienem manka da fil-2013 min għalli għalli ma tikkon għal-kap. Kienem vacancy ta' kap għalli x il-kap tal-partijt Lorenz Gonzi kien id-deċida illi għaf min kap tal-partijt. Pero il illi da kienar il-serviz tijaj kim meħtijċ importanti fil partit ta' segretarju ġenerali. Metan ħares lura b b'sodisfazzjon għal id d-deċizjoni jitlaħad bla dubju ta' xejn servew biex il-partit nazjonalista ba' għajezisti, ba' għajezisti, u għaparti li ba' għajezisti bada' fuq pedamenti soħdi. ħana bħazħuċ punti li semmejt. Ovvijament, nħiċti ndur għal-affarijiet iktar leġġeri, ma' għabal-mandur għal iktar iktar taċertu pis politiku għanietu għek. Nsemmejt il-kustjoni tal-finanzi. Inti kon se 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 sekretarju ta' partit politiku, sekretarju ġenerali ta' partit politiku, li kien għamil 25 sena fil-gvern. Għajr da' il sentejn ta' Alfred Sanni, dolu Għalfejn il partit kien spicċa għal 25 sena f'sitwazzjoni situazzjoni finanzjarja li kienet tal-biki minn għal man itħol f-dettal. biex inti sena tkun fil-gvern, ġveri, mux eħed situazzjoni fejtejt jinnnaf s-sofri ġforma ta' bojkot jow tġie marġenat, etc. U t-spicċa f'dik situazzjoni. Jekk kem xaħġa li toħroċ minn dan kollu, ija l-fat li l-Partit Nazjonalista meta kien fil-gvern mozax il-gvern biex jistana il-partit. Dik zgur, għax il partit ma kienx jikun f'dik il-pozizjoni. Kontrarju għal-Partit Laburista li kull meta jikun fil-gvern jihuħsib li l-Partit Laburista jistana bi propietajiet u baffarijiet oħra. Pero iż-żewġ raġunijiet prinċipali għal fejn il-Partit Nazzjonalista kien f'dik is-sitwazzjoni meta jien għamilt analiżi ta' xġara u bil-fors rrid nagħmel analiżi ta' xġara biex wqqaf l-emorarġija li kienem, hemm it-telf sostanzjali li kienem kull sena. L-ewwel ħaġa t television li kien qed jagħmel telf sostanzjali ta' flus kull sena, u allura rrid wqqaf dak it-telf mainly mit television u media oħra tal-partit, li kiena tu kol qed tagħmel it-telf però mhux daqs it-television. U se tgħid il-bini, se semmi lill-bini. U d-deċiżjoni li tinbena dar ċentrali ġdida li swiet 16-17-il miljum illi ħafna minna għattrit titħallas bil-mod over a number of years. U dak kienu rraġunijiet illi waslu l-partijt f'dik il-situazzjoni. Jena, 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 għabil mandur fuq affarijt palma sammiet l-ġeri, ovvjament il-mistoqsija pertinenti ija għalfejn imbaħt għala sentajn Ażilt biex titlaq minn segretarju ġenerali, ġviri, u kene deċizjoni tijak, ġviri, ċertament, jinn niftakrek, tejt li bdejt neċfit t-taħajja war li kont laqt minn segretarju ġenerali, ma għalfejt laqt, war la senten. B'la dubjura xejn, senten li minn bejn, meta spiċċat minn segretarju ġenerali u l-elezzjoni ġenerali li għaddit, kienu sentajn fejn għal-menu stajt ingawdi ftit it-tfal, il-familja, inkun fti taqreb li għom għal-iex konti l snin non-stop Malta u għabel disa snin sindku f-association, etc. Pero, jien għamilt terminu ta' sentajn, il-terminu ta' segretarju ġenerali fil-partit nazjonalist u għal terminu ta' sentajn. Jien għamilt terminu sħiħ, flakħar ta' terminu, flakħar xarajn ta' terminu kienem l-elezzjoni tal-kunsilli lokali u fdik l-elezzjoni li kienet totalment f'data fideja, strategija, kandidati, l-inġib il kulħat fl-imkien, podġejna erba miri, u dawk l-erba miri f'dik l-elezzjoni l-ħaknijom kolla. Pero, xorta fawdex ma morni xtajjeb. Kellna wkoll situazzjoni fejn, żewġ e, deputati minn tlieta fawdex, Giovanna De Bono u Fredrika Zoppardi, kienu għadhom kemm iddikjaraw dikjaraw li ma kienux se jerġgħu jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li kien imiss. Imbata aktar tart Fredrik bida li d-deċizjoni tijaw. Perallura spiċċajt l-uniku deputat li minix ija Għawdex u b-deċizjoni, b-konsultazzjoni mal-kap, d-deċidajna li għandimu. Nġu iktar tard fuq d-dittur kusjoni għawdeċ. Ejanduru daċħej fuq d-deċizjoni tijaw. inti għamil senten segretari ġenerali, u r-returnajt għawdex, għawdex spiċċajt ovjament zammet il bandiera t-perper. F'kondizjonijiet fejn, basikament, il-Partit Laburista għal-Ruthless. Ijet maġoranza, fa' u d storika. Ma jenduru fuq d il id-deċ biex ti kandalek il-nisek għal-kap tal-Partit Il-familija tijak, il-familija tijak. Inti mandekx apparti. عندك فاميليا بلوتوست كبيرة مش بلوتوست كبيرة هي كبيرة هي كبيرة هنا نتكلم فوق الفاميليا مدياتا هنا نتكلم فوق الاطفال المرأة اتشترا اتشترا دانو دانو بيس فوق امو كور مش بلا دوبيو تا شين الديسيزيوني تي اي تمبينجو كول فوق المرأة فوق ثلاث اطفال تي وبرورت و نايت لسبت الباكينج توتالي تاع المرأة من البدونات انسي Il-mara eh, indunat li għandi xaħan għandi battal jaddeja ġofija. Il-mara, il biex ma, marriġ indaxħal ovvjament il-mara il tijak ija għawċija u koll? Il-mara tijak il il ija il U il-mara tijak taħdem u koll, muxek? Il-mara tijak ija ta taħdem bħala għallima, ma bħala assistant għed fi skola, għalix um, eh, bżon tal-familja u għadak, pero fl-ewel ġranet wara l-elezzjoni ġenerali, ratni li għandi battalja ġofija minn arma għedċejn, indunat li xaħġa ġofi għed tinkwetani. U kienet il-fat li kien qed tinkwetani, il-fuq xa kelli xaħġa li ibqa kif int jgħed sew, kalm, kwiet, tam, ftit taħdem, ftit professjoni, deputat. Mm. Per fuq l-ohra kelli li għed li immenti tista tkun ta' serviz, jek jgħad dizmin u tħares l-ura. U t jien da' kienar stajt ofrejt il-servizzi tijej. Nintazil, jew ma nintazilx, jiddispjaċik li ma tkunx il U dik ix-xi ħaġa baqgħet tittikani, baqgħet tigħi. Jew hemm ukoll ir-riskju, hemm il riskju wkoll li inti nġu għalija aktar tard, hemm ir-riskju li m'għandekx garanzija li se tirbaħ dil-kampanja, dil-ġlieda għal kap tal-partit. Dakollu, kollu ikollu wkoll tista' jgħid riflessjoni mhux fuq hekk biss, anke fuq dakollu ta' madwarek dik ma ħsibti Da li ħsibta, ħsibta però din mhux il-karriera politika tiegħi, jiena meta niddeċidi fuq kif nista' nkun ta' serviz. Ma nħares lejn se nigwadanja, jien imma jien kif nista' nkun ta' serviz riskju li il karriera politika tiegħi tispiċċa jew tieħu daqqa, hija hemm. U kien hemm min qalli, il ngħid ma' l qalu li ma x'fettilek ilek 30 sena tibni l-karriera politika tiegħek minn kumitat tal-MZPN, kumitat sezzjonali, kunsil, sindku, segretarju parlamentari, ministru, tlajt tarġa tarġa. Ma taħsibx li tista din tarmi kollox, jispicċa kollox, il-karriera politika tispicċa. Iva, pero ma ħaris lejn karriera politika tija, jen ħaris lejn dal momento għet dal-moment. Nistan kun ta' serviz? Għan kun iktar dirett fid il-ħaġa. Inti sirt avukat, infatti emritrat ħelu ma ta' għadek għadek Ma fader Peter. Ma fader Peter, jgħed fuq il-monitor palissa. Um, u ovvjament, l-introjtu tijak, jien ekket nifem, u għanas bifi ekket nifem, u għu, ixxol tijak li ta' għamil ta' għavukat um, Iġviri, inti għal-darbohra għettejt les biex t-għarab dil-karriera. Għandek korajt, vera, ġviri 46 sena, ma les biex t il dil-karriera kolla. Danwa, din dinja mhux biss il-karrier tiegħek dan l-introjtu tiegħu. Ara jiena qabel jien avukat għal dawn l-aħħar 20 sena minn kemm ilni fil-Kunsill Lokali, jien politiku. U jien jisli li nifsi bħala full-time politiku imbagħad naħdem fil-professjoni tiegħi anke biex ikolli ċertu inkamu servini anke ta' kontat man-nisb professjoni ti għaj fawdex, kienet dejjem ma dimen in the street, l-kawzi li kelli, kienu dejjem l-kawzi z ta separazzjoni fuq ħaj divizorju, fuq divizjoni, għatma konta avukata ta kumpani jikbar, għatma konta vukat fil-kummerċ, ma dejjem hdimt fil-kawzi normali tal-nis normali. Meta sirt segretarju parlamentari, l-uffiċu għaj, iż-żar ma winala, iġviri ma uffiċu, u fil-seba snin li għamilt Malta, iġviri ħamesnin fil-ezekuttif u senten segretarju ġenerali, jien ma kellix uffiċu legali. Meta sentajni lu mort l għawdex, rrit nerġa nibda l-uffiċu legali mill bidu Ima, ima, xaċħortu punt min kie għal-fat li għal l-uffiċu, il-fat li jinti marru fil-politika, tejnek u kol, muċek? Tejnek biex iġu l-klienti, li iġu l-klienti u kol biex tejnum... Ejan duru, ejan duru fud il-kostituenza ta' għawdex. Partikolari wiss il-kostituenza. Il-kostituenza, jie għan ku meħjus fi klimi, Da provano għat attent, biex bada, imma uwa kostituenza, ija kostituenza differenti minn ta' Malta, muxek? Differenti minn diversi nħawet ta' Malta, ma' jfissirx li ma' distretti f'Malta li jixbħu ħafna fil jitħol kostituenza l lawdex jien li nitkellem ma' sħabi deputati ta' zewx naħat tal-kamra u niprufawin qablu l-distretti ta' għana. Għaw distretti f'Malta li jixbħu l distret ta' għawdex, għaw distretti f'Malta li juma differenti mit distret ta' għawdex. Pero, eħe, uwa li fejn... Kwasi jem situazzjoni, Kważ jem situazzjoni f'għawdex, li minn li il-popolazzjoni ta' uċin huwa ftit iktar minn 20,000 jekk min, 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 min se jżbal. 25,000? <susur> 25,000. <susur> Hemm kważi sitwazzjoni fejn kulħadd jaf il-kulħadd. U inti kris sajt, għax ovvjament politiku eh il-kostwenza tiegħek, Naħseb kieku kell nsemmi l-ek persona, mux nsemmi l-ek persona, ma kieku inti tkun taf dik il-persona, il-familja. Il-probabilta. -il il il -il L-istoria. Bix list tkun politiku ta'jjef fil-distret, jek tkun taf. Imma, imma huwa distret li għandu il-vantax u s li ma jimbidilx. Ġivri mux palta malta, f'daq u għada, għed toħroġ fuq naċċar u jinqazam naċċar t-let bieċi. Anka li xissem emenda kostituzzjonali biex ma jimbidilx u koll. ma il-punti għu għalfejn uħin kollu jistaqsuk ħankun is sada għal pjaċiri biss. Le ma naħsibx, ma naħsibx li huwa differenti minn numru ta' distretti oħra f'Malta, huwa um, distrett fejn iva n-nies jippretendu li tkun rib tagħhom. Um, Il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni uża din il-xewqa tan-nies li l-politiku jkun qrib tagħhom b'mod ruthless, b'mod abbużiv, b'mod eh, f'ċertu każijiet illegali, ksur ta' regolamenti um, u beda ħoloq eh, reġa l-mentalità li kien bidel gvern nazzjonalista over a number of years illi bil s jisek trid taħdem mal-gvern, illi bil-fors kulħadd irid mm. xogħol mal-gvern. Um, Fl-aħħar xarejn xarejn u nofs qabel l-elezzjoni iktar minn elf -pik, jew direttament mal-gvern jew ma' kuntratturi li joffru servizz lill-gvern. Dawk għaffet 1 el-familja, s dawk l-impegji bis, lista sħiħa ta' promotions, transfers, għawċin li jahdmu malta li ridu jimorru għaw dax em-żon nom jaw memx toċtara u dik biċċas bis min lista sħiħa ta' kif ħadam il partit laburista. Dal-jettejt, dal-jettejt, iġi wassalni għal-żoċ mis uħra. Kif jista' li partijt? Kinem situazzjoni fejn, mux bis min imur, jitkellem mal l-politiku u imma li l-politiċi jew n nies tagħhom bdew ċemplu huma fid-djar jistaqsu għandek bżon bżonn xi ħaġa u ntik ngħidlek ċajta kien hemm wieħed għalli għalli ċemplu ċempluli għalli biex niċċajta qed inħarqet li l-friġġ il-bieraħ. Għalli l-għada fil-ħodu ħabtu li l-bibu ġabu li fridġi. Għalli jissa din kienetx, għallu minn ġabi li bada jidlu, għalli jaman diċ għallu bada jidlu l-essa, zomma firma li għaw uħuda. Dalli jett, jwassan jgħazu xoffariet, nisa kunu daċxie fil-qosara xieqqet, għet jittir l-ħinu nħafna xistaqsik. Ifisser li partijt li kun ħana minn ufdaq għal-missoqsijiet, biex jirbaħ l-elezzjoni, irrit jgħaddin nis, irrispettivament jgħakum i xoffariet sowa jgħu le, U li għad kif kritikajt il-kelma favorita ta' n-nis, ta' n-nepotizmu. Da' ma' kienxu koll indirezzat fil-konfronta ġovanna da' bono. Kienem ħafna minn dil-tip ta' kritika fil-konfronta ġovanna da' bono, ma' ta' i kienet għal-zmintu il-ministru ta' għodet. Ġiviri, nejdlek li dak li jettejt mux minnu, ma' diddiska ma' toqoċ sowa fuq player tal-PN u player tal-PL? Assolutament le. Il il dak li sar fl-axar leġizlatura, b-mod partikolari fl-axar xur, em, meta tibda nizlu u tarax sar, bċaħħaġa bla preċedent Ma jfissirx li ministri u politiċi nazjonalisti ma kinux qrip nis u ma provawx jajnu il-nis u għek għandu jkun. Għek għandu jkun il-partit nazjonalista u kol, il-partit nazjonalista għandu jkun il-partit. li imijaw tista tasal, f'dak li u drittijek, fejn saret inġustizja mjek mhux bxi ħaġa legali jew kontra regolamenti. Aħna sfortunatament matul l-aħħar snin ħadna t-tikketta ta' partit tal-le, ta' partit li ssib il-bibi magħluqin. Aha, se niġodha l-punt għax inti semmejta meta nedejt il-kampanja di tal-le u mhux le, da. Qabel ma ma nduru fuq il-kampanja, anke prova nagħlaq dal-kapitlu fa' Għawdex u mhux Għawdex u anke l-bidu tal-karriera tiegħek. X'għamlek differenti? Kieku kellek da? Naf li antipatika di l-mistoqsija. Kris Sajt Giovanna De Bono fawde xamlu differenti. Ara, jina il-dejjem ħdim. U x'relazzjoni relazzjoni kellek ma' Giovanna De Bono? dejjem kienet relazzjoni tajba, jina dejjem nejt meta ma' votajt għalija nifsi votajt għal Giovanna De Bono. Ġifiri da' sekk, jina. Meta ma' votajt li kien nifsi? Meta ma' meta ma' Ġifiri fl-elezzjoni li hrix, jina votajt għalija nifsi. Pero fl-elezzjoni ta' qabel, meta kell il l-vot, i il-Giovanna De Bono. bdejt naħdem fil-politika ta' zazuk meta ħarġet Giovanna De Bono eh, l-ewel le darba u kont parti mit-tim li kien qed ċamli differenti, differenti. Kull ħat għandu l-karattru tiju, jina nammira u koll xoll li għamlet, għanzi nammira ħafna xoll li għamlet Giovanna De Bono pala politiku, u waħda mill-effetti tal-rizultat fawdex f'din l-elezzjoni, apparti l-effett principali kien kif użaw il-power of incumbency, kif użaw il-poter, waħda mill-elementi kienu koll li klifna kandidat importanti li kienet kandidat importanti għal tletin sena ma kienet Giovanna De Bono. U mux faċ li t-replace għal Giovanna De Bono mill ewwel ewel felezzjoni bħal Kienet marufa bħala persuna li taqdi li l kulħat U għek kienet? Kienet marufa bħala persona li tilqa tisma u l estatajn l kulħat Iva, ek kienet marufa Giovanna De Bono? Pala jidrin di li għan iġu għal iħiktar Inti konti volut fil-futbol. Fil-futbol. Konti għazmin twil involut fil-futbol, jekk minniġ iċsejr zbalu kol president tal-Gold Football Association. Differenti minn dalija għal iċ kien prezident ta' klub, jina kont president ta' association. Nġu għal dili iktar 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 iktar. l-interess tijek fil-futbol u għawijet naf li zomma. Liverpool ma l-interess tijek rajta pala trampolin għal-politika? No, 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 il-futbol inħobbu, Kont nilab il-futbol, Uh, kont gowler u uh, center forward, għamil center referee fil-futbol, imbat mort uh, delegat ta' klabb zaħir fawdex, kif spiċċajt fil-Goals uh, fil of Football Association delegat ta' dan il-klabb, għara sena k'nem vacancy ta' president, u ta' 21-22 sena il-council members loħrab da' ġuni biex li kontest tal-president. U spiċċajt, president tal association Dak' izmin, kien izmin sabiħ għal-futbol għawċi, kien izmin meta għamilna. الترف بالمن خ... الخشيش في الجوزو ستاديوم نتكلم 93 94 1993 94 بلاي نونا حف نتان طونتابونا داك اسم الملكي منسترو الاودش كاين زمين متتلاينه التيم تاع اف سي التيم ريبريزنتاتيفا او تشي كاين لاب مالطا او كاين تير ديفيجن وكنا نجينا لاب مالطا على سته على 8 ياوين اطلع ما يكون. داك لي ريبريزنت الاودش يبقى تير ديفيجن او تلاينه الترد في الفيديو. في في ما في الفوطبول وكول ta' networking bir, dak li jkun jam networking bir. U, u pal-kull ħanidwek delizzju, da' delizzju tal-futbol ikun hemm ħafna nies dedikati, biex m'użaxi k'en ma' fissati. Ġiviri, emmeku koll bnejt tabażi tabazi B'la jay... dubju ta' xejn, għamilt 8 snin, erba term si senten, ashk, term, Ġiviri, għax it term kien ta' senten, uh, president tal Football Association, kien zmin, zmin li t-tallim t-ħafna, kien li għamilt ħafna kuntatti barra li kont fil-futbol, kont l-futbol għawċi fil-MFA, kont membru tal-ezekuttif tal-MFA għal sentenja u tlieta, u mekk għal-għura sirt nafħafna nis, u tani platform u kol biex inkompli namel dawn il-kontatti. Mela, apparti li kont involut fil-futbol, krissajt u kol kien sinku tal-nadur. L-isbaħz ta' ħajti? Issa, il-nadur, uħraħal għandu hemm and identità li jekk hemm xi f'għawdex li ċertament hemm l-identità tal-irħula għax <laughs> dawn mhumiex maqudin maqodin ma' U ma şey, importanti li dik nżommuha għax <laughs> <laughs> Aş, jekk Aşe, nitilfu dik nkunu tlifna waħda mill-iktar karatteristiċi importanti ta' għawdex. L-identità ta' kull lokalità l li kull lokalità hija separata mill-lokalitajiet l-oħra. Emma kitt narrawu koll r t ma da kont t-fermizal, ma' mażmin, koll għad u jisir iktar... Taħsef li mażmin? ħafna, l minn da kollu. Għal nist oħra mist-taqsiju uħra f-tita Inti ġej minn familja kbira. ġej minn familja kbira. U fost il-familja emmenu... emmenu... emmenu dak liw? emnu daqxej imqareb biex inkun vera kaut, et inkun vera kaut, ġiviri niħu, niħu illum il-medalja li et inkun kaut. Meta ġejti kritikat fil-konfront, mux bis meta kont sindku, anka kon, meta kont għal-żmien u kol fil-kabinet responsabli mill-ġustizja, ecc. U ġejti kritikat fil-konfront ta' minn kien ribtijak jieġi minnek u kien għamel zbalji u kien għet jieġi akkużat jew għet allegazzjonijiet fil-konfronti għaw. sajt u għen kunu ċari, da mux, da mux, miex, miex, mem ta' t li ma' t il-familja, imma kif, kif, kif tħares li dal-problemi, kif solvejtum dal-problemi, għax, mu miex, mu faċli. Le, jgħasituazzjoni sitwazzjoni li ħafna, ħna familja kbira, jina l-kbir fost 13, familja il-fat li ġej minn dik il-familja, anka l-fat li rrit ma' numru kbir ta' ħuti fil-familja li li ħafna fil-karattru tijaj, kif tilħak kompromess, kif ikollok xie tajtu għaraftit terġa taħmel terġa ta' terġa paċi, kif taqsam mal oħrajn kif tidra taqsam mal uħrajn, jem diversi traits fil-karattru tijaj li ġejjin żgur mil-fat li konna familja kbira. Familja kbira ja familja sabiħa, jina um, għandi 47 sena għadni kamal laqto missa lek inti fil-bidu -fil għad 46, uħti z-zajra għanda 23, jina għandi d-dopju ta' eta taħħa, ta -ta. bejni jitnem 11 uħra. Um, familja kbira fija il-vantagġi taħħa, -ta. ti ħafna minn familja kbira. Ovjament, familja kbira sipu kol minn il-darba ja uħra se jizbalja. ħħġa wahda dejt, uh, Salfi, jien maħuti, mal-raba, Ma ħbib tijaj ma n-nis li jenuni, għand diħafna mi ta' nis li jenuni, dejjem konċar. Jek t-izbalja, jek ta' buża, jek t-iksar liġi fija min t sessib lebda sur ta' ken. Da' kien il-messag li tajt from day one. U mux etnejdu bil-paroli. Meta konċint kum ad-dajakċejna me l-rapporti, fen kien ksur ta' liġi, ta' planning, sewa għal kien d li namilom, xa anki jek kien xaħt familja Meta kont ministru kienem kienem akkazjoni bħal dawn, jien jekk kemm xi ħaġa li ma jista' li ma tieħdux passi mill-ewwel. Jien li tinkwetani kif mhux għax ikun membru tal- li l-importanti li jekk xi emma l allegazzjoni fil-konfront tiegħu, l-investigazzjoni u jittieħdu l-passi. Kif sar? Li jinkwetani li għandna sitwazzjonijiet flagranti li qed jiġru bħalissa fil-pajjiż u għax huma nies forsi mhux aħwa, imma x'huma l-iktar nies jew nies qrib, għafwaj jkun hemm provi skjaċċanti ma jittieħdu l-ebda passi. Il-Pulizija laqas biss tiftaħ fajl fuq ċertu każijiet. Ħan għal għall-punti iktar tard, qiegħda nagħmlu għal kapitlu morru ftit tar-reklami, u qabel ir-reklami morru għal ktib tal-ġimgħa, imma tħall fil-politika nafu xamilt, nafu kol il minn fej u kol kellek t ma nisċans nitluf dal-punt partikolari u dal u kien hemm kol il-sem tijak fil-kabinet ta' Gonzi, ta' Lorenz Gonzi. Lorenz Gonzi it u l- ħazin, naf li u għafax li ħafna għar li jad-dizmin li għiet jaddi ġudizju, ma kullħat għandu t-tajje pul ħazin. Ej, nibdow, ħana għamil differenti, Xkienu l-affarit ħżina ta' Lorenz Gonzi? Lorenz Gonzi, l-affarit tajbin. Lorenz Gonzi, bla dubju ta' xejn, wahda forsi mill-problemi li kellu fl-axar ħames snin tal-axar leġizlatura, kienet li kellu kabinet zer ħafna. Ma kienx torti u dak, Le, tija decizjoni tija u għed-tejtin, li għamil kabinet. Li għamil kabinet, zettef Illi jien li kont parti minn dakil kabinet, illum, fil-dekasteru li kellijin, fil ministeru li kellijin, jem ħames ministri. U segret, ħames ministri għu segret. Dik il-problema, dik il-problema, dik il-problema, għax tħalli ħafna nis-skontenti. Le, le. ħames ministeri jirriplejsi għaw ministru Daw kara xie staffandu rakemista’ kem jistaj kollom izjet effett kuntat man nies u elf ħagġohra. Forsi dak kien li gbar għan sej għallu li illi kien għen fdik il-leġizlatura. Sadam, with hindsight kull ħatt għareft, bħx tu dak izmin għabell l-elezzjoni tal-2008, il-Prim-Ministru Gonzi kien diġawijet fil-kampanja elettorali l-sej kollu kabinet tizar, kien għeda fil-kampanja elettorali. Però żgur il il prim Ministru Gonzi kien Prim Ministru li mexxa malta fħamis snin li kienu diffiċli minn kull lat. Diffiċli internament, però diffiċli wkoll mill millat ta' ekonomija kellna l krizi finanzjarja u ekonomika li konjilna ma raw bħala snin, viċintana kellna l-gwerra fil-Libja, kellna l-prezzijiet ta żejt illi splodew, u elf problem oħra. Minkejja dan, ħalla ekonomija soda pedamenti sodissimi li dal-gvern meta tala fl-2013 seta jkompli jibni fuqom. Dal-punt partikolari li semmejt. waħda għadhom minn iktar fajt li staġibt. tar tart. Għabem ma nġu għal iktar tart. Għabem Li fil-kampanja elettorali li għaddit ma kienem ebda enfasi, referenza. Fil-kampanja li provajtu tiftaħru ftit li intom ħallejtu pedamenti sodi. Ma naħsibx li kien zbal kbir dak. Naqbel miegħek illi kien noqqas li ma enfasizzajniex iżjed dak li rnexxilu jagħmel Gvern Nazzjonalista għal dan il-pajjiż. F'ħamsa u ħallejna li l-Muskat prattikament iddaħħal f'moħħ in-nies li l-Gvernijiet Nazzjonalisti jagħmlu bi żbalji. Żbalji saru. Però Gvernijiet Nazzjonalisti ħallew pajjiż modern, pajjiż Ewropew. Dak kollu li għanna fl-ekonomija, dak kollu li għanna fl-infrastruttura, dak kollu li għanna fil-kualità tal-ħajja tan-nies illum huwa grazzi għal deċiżjonijiet u xogħol li sar minn gvernijiet nazzjonalisti suċċessivi. Iva stajna enfasizzajna ħafna iżjed il kizbittana tagħna għax xejn xi ħamrilna b'dak li ksibna fis-snin li Gvern Nazzjonalista għamel fil-Gvern. Kiku innis ma kinux kontenti b'dak li kien qed jagħmel gvern nazzjonalista, ma kinux se fil-gvern elezzjoni waħda wara l-oħra. Ħammoru għall ktib tal-ġimgħa qabel xejn rid li tistgħu tad dokumenti fuq Facebook e, u kif ukoll fuq Twitter, suġerimenti, kritika, ovvjament kemm jista' jkun kostruttiva. Dan il-programm hekk sa ma' personalitajiet mhux biss mill-politika, ma' billi dil-kwistjoni dil-kampanja elettorali tista' għal-kap tal-Partit inkunu nkunu verament mhux li, li ma nitkellmux fuq tas-suġġett. il ktib tal-ġimgħa, riklami ibqgħu mana inkomplu l-intervista u d-diskussjoni. L-opinjoni publika dwar l professjoni dik tal-prostituzzjoni hija diversa. Għaw min jargumenta li l-kummerċ fil ħajazzini għal-profitt għandu jkun liberalizzata għal-kollox fil-waqt li oħrajn minnaħal naħa iridu aktar restrizzjonijiet. Miktub minn Edward tart il ktieb il-prostituzzjoni f'Malta jħodna l-ura fi tal-Ordni tal-Kavallieri fejn insibu diversi dokumenti dwar dan is-suġġett. Naqraw ukoll dwar l-attività relatata mal-prostituzzjoni fi strada stretta u l-liġi li ddaħlet fl-1918 li għamlet illegali dan il-kummerċ tan-diskutibli. il ktieb il-prostituzzjoni f'Malta jinsab għal beħ mill-ħwienet ewlenin u huwa minn BDL. Grazie tal pajt, maħna fakkarkom ekstra sajf fil-lum, nil ma Chris Said. Chris Said, palma nafu, il-lum huwa kandidat fos toħrajn għal-kap tal-partin elezzjoni li sessir f-settembru. Maħna fil-studio, konna t-netkalmu dwar il-bidu tal-karriateja politika, ovja għin t-l-san għal-ground zero, għall-lafajt li ġiraw dil-ġema, it-nejn stess, inti, nidejt il-kampanja tijak. Kampanja li bdejta fħal safi. U inti jett jina għazilt fħal safi. Għax safi kint tradizjonalment post fejn aħna intom bħala partijin kien kini riżultat rizultat ekk. U illu ma na differenti. Iridu nerġaw nirbħu il-fiduċa il-messagġ tijak kien. Għalfej, għalfej kellek t-mur kważi l-oħra tal-kostituenza tijak biex tamil dal-messagġ. Għara, l għal messagġ kien li jien rritin kun in nis. Jien jek nkun għalet kap tal-Partit Nazjonalista, se senuqot fl uffiċċju tijaj fil-dar ċentrali, sen kun għan barra il-ħin kollu in fuq il posta tax xol taħħom, fil-pjazzet, fid djar taħħom. U dak kien il messaġġ li rritnati fil-lonġ tal-kampanja. E, e, tal-kampanja tiegħi għal kap tal-partit. Wallura, iva, qed nagħmel li darba fil ġima naħdem minn flok mid-dar ċentrali minn min każin tal-partit fil-lokalitajiet mifruxa madwar Malta Għawdex biex nkun qrib in-nies ta' dik il-lokalità. Li allura f'dik il-ġurnata jkollu koll l-opportunità li nżur l, l li lokali, għanna ħafna qdiet lokali b'ħafna volontarjat li m'aħniex qed l-importanza. Ikolli l-opportunità li nżur nies f'dik il-lokalità ikollu koll l-opportunita li niltaqa ma l-kumitat sezzjonali ta' dik il-lokalita. U għawnek titħol l-importanza tal l sezzjonali. Messa uħor li rittnatiju l-importanza tal kumitati sezzjonali ta' għana il-sistema u koll ta', ta street leaders li tritt terġat mill milġdid kienet tem ħadmet tajjeb għal xiraġuni ħattajnija il-partit laburista ikkupja u perfezzjona dik rridu nerġaw namlu biex nilħu u nsiru nafu xinu l-aspirazzjoniet ta' kull familja f'kull lokalità. Għan eġu l-għura għal tistatejt til-prioritajiet tijak. Eja nisimaw għamma, għax għaz il klips, kienem ħafna, ovvijament kienem kważi diskors ta' kważi 17 minuta. U ma stajx nazel 17 il-muta, għax nisbisċaw ma nitkelmu xej. Għazil zoċ klips. Għen nisimaw l clip li għazilt, meta inti fħal safi ovvjament intu zġejt il-kampanji tijak. L-ogħel klip, nittlop il turina l-ogħel klip. Proposto oħra ili li wara l-insirkab tal partit nazjonalista se nik kumissjona studju minnis esperti biex janalizzaw il bidliet fis-soċjetà janalizzaw il bidliet demografiċi, janalizzaw il-xejrit soċjali li għanna f'Malta malta għawdex u għallura ikolna fidejna dejta u studju li juru għalix il-Partit Nazjonalista l-lum madux protagonist fil-bidliet soċjali li għati kif kien Saftit ilu il-Partit saftit ta' ilu il-Partit Nazjonalista kien protagonist fil-bidliet soċjali li kien għati illum il-lum il u rridu nerġu niġu l-Partit protagonist f'dawn il-bidliet li jkunu għaddejn. Allura għallura irrit nifem għaliex il-Partit Nazjonalista tilef bil-kbir l-appoċ u naħdmu biex dak l-appoċ nerġow nakwistawħ. Għal safi jir-reprezentaw koll lokalita fejn il-Partit Nazjonalista anke bis-saxħa tal-mibki Pietro Paul il illa ħallina ftit tal-ġranet ilu kellu maġġoranza għal-diversi snin xaħġa illi tlifna. U lura għal safi kol eżempju ta' dak li rrit fil-partit nazjonalista bħala kap tal-partit. L-ewel klip. Emżoċ affarijiet, emżoċ messagġi, t-tini messagġ li għalli li fuq, inti ovvjament għazil post fejn spiċċajtu l-underdogs meta ma kontux. Ma għen ibdow bil-rapporti. L-għonet, l-ewwel osservazzjoni li saret ma nafx jekk jekk saritx bizzejiet ja' din hija l-ewwel darba li jien mhux dieha l-ewwel darba hija ngħidu f f'żewġ elezzjonijiet wara fejn mhux qed isir rapport ta' telfa għalinqas sa fejn nafu Inti qed tgħid għandha rapport ta' telfa, għandha sir rapport li tevalwa tevalwa is-sitwazzjoni. Mela Kristajdi suwet jgħid hawnhekk aħna kważi ma ftit mir realtà kif ma jibnix dak ir-riżultat Wallura allura dak forsi ta' tin l-opportunità ħaġa importanti ħafna fil-qosora xi ħaġa punti oħra mhux ħaġa aħna meta il-Partit Nazzjonalista kien qed jiġi bil-maġġoranza tal-poplu Malti wa ma kienx b'kombinazzjoni ma imma -x il l-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni li kienet step seħed minn dak li kien qed jiġri fis-soċjetà, allura s-soċjetà b'mod naturali kienet issegwi dak b'mod naturali, mhux għax bil-fors, kienet dik il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar snin, l ħar għaxar snin, dik tlifnija s t baqgħet tiżviluppa b'mod rapidu. Aħna waqajna lura fil-viżjoni tagħna u ġejna nirreaġixxu. Nirreaġixxu għal fi fis-soċjetà. Meta ġejna nirreaġixxu, ġejna nirreaġixxu tard u kultantu ukoll nafġuha. Biex nerġgħu niġu l-partit elektib li ġib il-maġġoranza tal-poplu malti għawċi, bil-fors. Nridu nerġaw niġu l-partit li kollu l-vizjoni li tkun step seħet passi l qoddim minn dak li kun għet iġri fil-soċieta. Għallura, għalek l-importanza, li mux nuqoddu nintilfu fuq rapport ta' telfa, imma rridu namlu rapport minn esperti dwar xġara kif imbidlet is soċieta b-mot fl aħħar 10-15 sena, mux nifqwem, kif set imbidel fis-snin li ġejjin biex imbagħad allura permezz anke ta' grupp ta' ħassiba inkluż żgħażagħ f'dak il-grupp li tlifni ukoll fil-bidu kellek ritratt tiegħi ma' Fader Peter. Aħna tlifna il-grupp ta' ħassiba f'dawn l-aħħar 10-12-il sena. U ma baqax min jgħin li l-partit fil-viżjoni tiegħu. Dak irid jerġa' jitwaqqaf varjazzjoni ta' nies ġejjin minn kull tas-soċjetà li jkunu qed jgħinu li l-partit jirriafferma il-prinċipji bażiċi tiegħu. Imma abbażi tal-prinċipji bażiċi tiegħu, abbażi ta' tibdil fil soċjetà abbażi tal ajnuna li jkunu qed dak il-ħassiba, nagħmlu abdejtink tibdil tal-policies tagħna tal-politika tanna li terġa' tiġi politika. Step seħed minn dak li qed fil fis-soċjetà, b'żjoni, imbagħad is-soċjetà b b'mod naturali, u meta s-soċjetà tibda tiffowja l-viżjoni. Memx il biza li meta inti tistaqsi in-nies ħafna drabi in-nies mhux dak li jridu hija l-aħjar għas soċjetà E ejja għand e, e, superfiċjali kważi sempliċi. Jekk tistaqsi in-nies jekk jaqblux fil-maġġunza tagħhom jekk għandhomx jibnu bħal nagħdu il-veduta hawnhekk, ħafna minnhom jgħidulek: iva, għax ħafna minnhom aktarx jieħdu piċieri tellgħu sular ieħor, kroħ u jekk tistaqshom jekk iħallsu xinqas taxxi, eċetera, eċetra. Realistikament. Il-vizjoni mux bej bisija be riflessjoni xħidu ma xaqbelu koll is e kol soċieta għamu xaqq. Għalek ketnej kif set t-wihat jamel studju ta' kif set izviluppa s-soċieta so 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 u ta' l-aspirazzjoni ta' soċjetà u u jkunu l-aspirazzjoni ta' s-soċieta fil-ħamess, fil-ħamess, snin xars, nina, ħmistax il-sena li dak jinkludi u koll l-izvilupp. U ma dubju li l-aspirazzjoni so ta' s-soċieta għemmek għandek ta' govwar bejn min rrit kompli jizviluppa bejn min rrit

anka kontroversjali, eh, kena l-kussjoni u koll tal, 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 tal game marriage, er, għali aktar tart, jek jekon na ċans, it-tini klip, it-tini klip eh, fejn tija laqt il-diskors tijak u il-ġurnalisti. Ejan uħorġuħ. Matul il-ġranet u l-ġimat li ġejjin, l-istil mhux mux sejkun ta' ħafna storbi u ħafna wedi, Mijej kif diġa spiegaj Indis jafu fejn edin, l-esperienza les tijaj fil-politika ija ktib miftuħ, kulħat jaf, xamilt u kif jafu li meta idħol għal-bicċa xoħal namela u natija saħti kolla. Timmix avventura jew aspirazzjoni personali biex fil-ħajjan sir xaħat importanti. Dinija dwar partijt glorjus li bħalissa ijet għal għarkub teħ. Wallura, fil-ġranet u l-ġimat li ġejjin, sej kolli l-opportunita li nil-taqa il-ġurnalisti u jintom ikollkom l opportunità u li tistaqsuni dak li tridu dwar il-vizjoni tijej. Infatti, se kun etnamel talba biex niġi fil-news, nijġi fil-news u nitkellem ma'kom fuq dak li jintom tishtiqu, tistaqsu u tisemu. Danu l-impen tijej. Danu l impenn ta' eluf ta' nies ta' rida tajba. Li flimkien saxhu biex nirbħu. Dak li hu il-motto tiegħi għal din il-kampanja ta' kap tal-partit. Iva flimkien saxhu biex nirbħu. Grazzi ħafna. Grazie tal-Pajt Mana, nfakkarkom il-lum Mana fl-Studio Chris Sajt, emmek rajna klip tal-tisatejt il-konklużjoni tal-konferenza stampa fej njida il-kampanja tijaw. Da, diset kun kampanja piuttost stramba, fil-sens li bdiet issa. Il-nomazjoniet jallu u u għada l-ħamis u mbattissi l-elezzjoni ftit qabel jull-indipendenza f-7 settembru. veri em l-ħarta l Lulju awessu maruf, mux biss għal Santa Maria, għal u u Lara, on bat il-pilzo settembru l-hisfel, on bat eccetera. Ida u liktar l Inti, inti, għandek u kol għap partil kompetitori li għanni ġu għal waqt, għad. Mwix biss issa għandek il-kuns li se votaw lek, għandek il-tesserati. Ġivizan, dinja l-għu darba li se s-sir votazzjoni għal-kap. kris sajt, kris sajt. Fej inti stess id-diskrivejt il-Partit Socialista jiet għal-kubteħ. Fejn jem jisu il-sensazzjoni, il-sentiment għanna bżon xaħat li jirepinna l-elezzjoni. Inti kif se t-konvinċi

Membri tal-Konsil Ġenerali u l-tesserati, kif spiegħajt inti, salf din set l l darba f'pajizna li partijt politiku se jelegġil kaptiju b-vot ta' tesserati. Minnflok b-vot ta' 1200-1300 rruħ, sen kunu qed nitkellmu fuq vot ta' 23.000 rruħ. Ħafna zjet rapprezentativa u ħafna zjet diffiċ li biex fxarajn ta' sajf inti ti' prova tilħaq dawn l-luf nies. Però se namel l-almu kollu tijiej, sen għamel l-ħila kollatijiej biex nilħak kem min minn dawni n-nis. Punt li għet nispiega li l-membri tal-Konsil General u li t-tessrati diġa spiegajtu, dwar kif sen kunu kapaci kolna vizjoni li tkun passi għoddim dak li kun għet jġri fi s-soċeta biex s-soċeta ti-follow b-mot naturali. It-tini punt u kol joħroċ mill-lazla taħal safi tal-lokali lokalita zaħira fejna mill til press conference. Kif għahna sen kunu rip? in-nies. U mux rip in-nies bis fid-djar taħħom, imma rip dawk li jħobbu in-nar, dawk li jħobbu la-safar, dawk li jħobbu il-zwimel, rip dawk li joħdmu fil-qasam soċjali, għandek mijiet taħdiet fil-qasam soċjali. Mal liktar ħħġa importanti li dawn in-nies kolla iridu nemmen jien, nistan kun għetnejt namel zbal, u għali iridu xaħat li jerġa' jati fiduċja

Wan, il-lina ktib miftuħ fil-politika, iġvirin għandi esperienza ta' numru ta' snin fil-qasam politiku, ħeddim diversi uqsma me l-allura, il-nis li għetin kellem jafuni, jafu xamilt u jafu r rezultati li ġibt. Pero, inut li titkellem biss fuq il-passat, u jħedrit jħarist li l-futur u għalek il-mistoqsija ti' hija importanti. Il-tillet punt il fuq urrit nibni u li jini rrit tal-partit nazjonalista bħala l-partit li mija tista tasal. Il-partit li tista tpoġi mil-edam u u tilħa kompromess. F'dak li u legali, f'dak legalis, e li u legali mandek ċans til kompromess mal partit nazjonalista. Ma huwa partit illi fl-axar snin sfortunatament i proġettajna li l nfusna bħala partit illi diffiċ li tasalmijow. Il-partit tal-bibim maluqin. in. Le, rridu nerġu u kif ti proġetta li l, -l nifsek bħala il-partit li mijaw tista tasal. Billi jiva tmur, titkellem man nis, titkellem malaqdit lokali, tifhem xinu mal-problemi taħħom, tifem xinu l-aspirazzjoni tagħhom u toffri soluzzjoni. Mux bistisma imma tevalwa dak li għetja idulek u fizz min qasir toffri soluzzjoni. Kem jekki soluzzjoni fuq bazi individuali, kem jekki soluzzjoni fuq bazi ta' ditta soċċeta ċivili. Jibqa l-fattu koll li min kieja dittib ta' politika, stil ta' politika, emu koll l-fat kem u għet kapaċi iwassal l messagġ il-komunikattiva. Għaxe kħer ma kħalux il-komunikattiva, ma Jena, waqt li t-tkelmu, il-reġija nitlobom juru filmati żgħar bla sound. Ta' ovjament, Simon Buzutil u Joseph Muscat. Dawn iż żewġ politiċi partikolari niżlu fil kolossium u d nies U br-dubbi ta' xej, Joseph Muscat kellu vantaċ كبير بلا كين ميلي البوت يوميلي ميلي ال ال كين خلينا نقول كين ميلي البوت من من جوزيف موسكات كل سايد يك يربح الفدوشا تا يك يربح الفدوشا تا كونسليرا سيكون كاباشي ساكم يبقى اوفيامنت مشيت البطل بوريستا جوز موسكات ikun avversarju denju fil-komunikativa għal-asmu dak il-level? Ma nistax nejdu jien inkunx avversarju denju, pero nis jistaw jidġudikawni u kol fuq il-komunikativa tijaj fi zbil li jien fil-politika. Ġvili jien mux etnam l-ewel diskors politiku tijaj, mux etni l-ewel darba fuq il-television, kelli diversi okkazjonijiet. Tkellem tan mas meetings tal-independenza meta kont segretarju ġenerali, tkellem diversi drabi fil-parlament, ħat fħafna dibattiti fuq il-television. Issa ikunu nis li jiddeċidu jekkin għandix il komunikattiva tajba, addattata, biex nidġilet li l-avversarju politiku fl-areni politiċi fil-parlament, fuq il-television, f-dibattiti oħra, Jina, se namel l biex iwa inkun nistan n-wassal il-messaċ b-mod qawwi, b-mod determinat, b-mod enerġetiku. Egejn, man kun xie l-li l-nifsi. Mela, il-lum, sa kemmet namlu dal programm

meta, se tkun konsilier jew tkun tesserat. Ixħaddu kris-sajt. Aħjar, minnejt indir, li l-experience. dinja, dinja, meta ġivin fil-klassi u xaħat jgħu l fil-Inglisi jew fil-Malti, għax kun ġab marka ħjar. Jow ikun studio ħjar. Jow ikun għamel jinnnaf komprensjoni ħjar. Mħafna elementi biex iġib marka tajbi. Ikon l-istaqsik, ma għandu, mux valuri, x ma il-merti tijaw li poġġo fuq pedestal ikbar minn dik ta' l-ħagġa jina il-down... Kemm l-eksu, kemm Adrien u ma kollegi, Għalix sen kunu kollegi fil-Partit Nazjonalista li għedin morru għal-elezzjoni ta' kap ta, -pa, ta' partit. U l-ikbar aim li għandi, l-ikbar skop li għandi, illi minn din it-telliqa il-Partit Nazjonalista johroċ iktar psaħtu. Xaħġa li zgur marriċu se naħdem biex ma s-sirx illi minn din it il-Partit jispiċċa biktar feriti. Għalix ikun zbal enormi jek wara 16 ta settembru il-Partit flok jis ikun minn ikun kap, il-partit jispiċċa feriti li jiddu minġor Roma Montasni. Pero, fuq il-mertu tijej, jina nerġan ejdlek, jinktib ktip miftuħ. Mal dawk li ħajivvutaw fil-Kunsil ġenerali u ma tesserati tal-partit, jafu xamilt meta kont fil-Football Association, għax zgur li nisk til-taqa man nisu u lek. Għantik eżempju, meta kont fil-Football Association, jina tellajt il-timawċi mit-terd għal-premier. Ekkirritna għamel bil-Partit Nazjonalista, intellaw minn isfel sal-għola livell. Meta kont sintku, jien il-lokalità tiegħi tan nadur bħala l-lokalità li kienet li rebħet l-ewwel unur ta' l European Destination of Excellence. Mhux b'kombinazzjoni b'ħafna xogħol. Mhux biss fin-nadur tliet elezzjonijiet konsekuttivi il partit Nazzjonalista as kullum kien u fin-nadur inżidu l-voti. Kont sintku mhux waħdi bil-kollaborazzjoni ta' bil kandidatu kandidati wkoll li kienu qed jikkontestaw miegħi, però xi ħaġa tajba Kinem, ministru segretarju parlamentari. Għamil dakollu ministru segretarju parlamentari kont responsabli. L-ewel segretarju parlamentari responsabli mit dialogu soċjali. Daħħalna l-kunċetta dialogu soċjali. U għemmek dim tħafna mal l-imsihba soċjali ma s ċivili li għadni għadni rrit taħħom sal-lum. Għallur dik tini vantaċ għax dawn n nis nafom, dawn n nis ħdimt maħħom, okay. dawn n nis nir u jir-rispettawni. Ma kunsilli lokali. Jina mal l-kunsilli lokali ta' maġġoranza nazjonalista u ta' maġġoranza laburista ħdimt tajjeb ma' kulħadd. Jien m'għandix klik hekk salf, jiena meta ħdimt fejn ħdimt fejn ħdimt, dejjem ħdimt ma' kull min kien ta' rida tajba u rrit jaħdem għal ġid tal-partit jew għal ġit tal-pajjiż skont il-kariga li kelli. U nista' nibqa' għaddej. U dawn huma mal merti li jien se nippreżenta membri okay. tal-Kunsill Ġenerali u l tesserati ovvjament qed nippreżentaw ukoll enerġija u determinazzjoni għetni prezenta u koll esperienza, pero għetnejt, din esperienza li li podġietni f-situazzjoni li jen il-partit nafu bajnija maluqa. Yen naf fil-partit fejn u -tajjeb tijow, fejn u l istrengts tijow, għallura dok ħajbqawem, u sanibni fuqom, minn u n-nis ġenwini fil-partit li u mal-maġġoranza kbira ta' n-nis fil-partit, okay. okay. u dawk sanitlubom biex ikomplu min Minn għal-oħra, naf fejn huma mal-difetti, naf fejnu mal-problemi, u naf fejn koll ċertu klikek. Dawk.

il-deputy leader, segretarju ġenerali, u uħra fil partit jintazlu mill-istrutturi tal partit konsil ġenerali, tesseratu eżekutif. Jinn għandi fiduċja amja finnis li juma li se jazlu l-vici kapiet u l naħdem ma kull min jintazlu. il tal-pjanar f'dal-pajis, int kontent biħom kif Il-leġijiet tal-pjanar kienem improvement għawi fuqom u għallura irridu nibnu fuq dak il-tajja plisar, inklus fl-axar leġizlatura fejn jitlu liġijiet tal-pjanar. Fejn hemm tajbin dawk senzom anzi santejbuħom. il kwistjoni tal-gay marriage. L-argument kbir tal-free vote. Vera kienem fil-manifest elettorali li il-Partizio Socialista għavur il-gay marriage. Ma ma kellux hemm free vote fuq il fejn fejnem membri laqqas res u lej il-Parlament biex jivvotaw u kienem min jivvota kontra u kienem min xta jivvota kontra. Bija kap tal-Partit Nazjonalista l-ewel obligutija jikun li niprofa fi x-xus inġib il-grupp parlamentari kollu fl un namel hilti kolla, namel diskussjoni min fel-net, mal ma l-Komitati Sezzjonali biex niprofa u naslu għal-konverġenza. Ikkunem kazijit fejn jista jikun li matasalx. Allura f'dawk il-ċirkostanzi ma niddeja xejn nati free vote fl-axar mill-axar dinja xaħġa li tintuza f-demokraziji parlamentari madwar l-Europa, kellna l-eżempju klassiku ftit tal-ġanet ilu li użat Merkel, il kanċiller Merkel fil ġermanja incidentalment fuq isju simile ħafna bħaltana. il kwistjoni ta' traffiku, kulħat jajt tijaw, kulħadd jaff xinu mar soluzzjonijiet, emma il-problemi ba' omana. Fil-qosor, xin il-soluzzjoni? Il-soluzzjoni li ridu morru għal-metodi alternativi. Jek sa nipqaw bis naħsbu biex insolvu l-problema short term, il-problema set tirkibna u set kompli tikber. Allura rridu morru għal soluzzjonijiet drastiċi u għal soluzzjonijiet ta' traffiku alternativ. Jekk mhux se morru għal dawk soluzzjonijiet il-problema mhux se Il-Partit Demokratiku x'wara għandu eh, fl-isfond ta' Partit Nazzjonalista li jrid jirbaħ l-elezzjoni? Le, l-Partit Demokratiku llum huwa parti mill-Oppożizzjoni fil-Parlament. Um, rridu jkollna l-ikbar kollaborazzjoni magħhom matul din il-leġislatura jina nittama li meta nġu għal-elezzjoni li ġeja il-partit nazjonalista ma jkollux bżon jgħamil koalizzjoni. ċini l-femati għak dwar sajmin Buzuttil, fil-qosor ħaf? sajmin Buzuttil ta' saħtu kiltu kolla għal-partit nazjonalista jina ħdimt miħom mil-qrib għal-sentejn sħaħ naf blima determinazzjoni u blima xedġa ħadem għal-partit, Simon Buzutil daħal-meċċi l-partit fizzmin li kien diffiċli ħafna, kif spiegħajt diġa mandi għal fennerġan spiega jinda dak-izmin u kol-kont segretarju ġenerali, għamel ħafna biex podġa pedamenti soħdi f'dan il-partit, Sfortunatament il-rizultat elettorali ma kienx dak mixtieq. Għand rispet gbira għal-dak li għamel Simon Buzutil fil-partit nazjonalista. Il-partit laburista jirġa jirbaħ l-elezzjoni li jmiss u tawara? Il-Partit Laburista jinsa naħdem biex ma jirbaħx l-elezzjoni ġenerali li jmiss, fiduċjus li rota d-dur, fiduċjus li n-nis jifmu u kol il xol li sen kunu fil-Partit Nazjonalista, wal-ura d l-obliguti għaj bħala kap tal-Partit u l-Partit Laburista ma jirbaħx l-elezzjoni ġenerali li Kris Kissajt, jek jitlef l-elezzjoni għal-kap tal-Partit, se jamel lejalta assoluta lejn min ikun kap tal-partit bħalma dejjem tajt fdam l-aħħar 33 sena li jilnin fil-Partit Nazzjonalista tajt ħajti, tajt saħti li dan il-partit u d-ek se nibqa' nagħmel sakemm it-tieni s-saħħa. U jekk jirbaħ l-elezzjoni l-ewwel ħaġa li jagħmel? Jekk nirbaħ l-elezzjoni l-ewwel ħaġa li nagħmel ovvjament u li I hit ground running u nibda nibdel fejn hemm bżonn nibdel biex inġeddet lil dal-partit, Insaħħa lil dal-partit, inġib lil kulħadd flimkien, anke dawk li ma kinux mijej f'din il-kampanja għal-kap tal-partit, għax bekbis aħna nistaw nirpu l-elezzjoni ġenerali li ġeja. n-ingrazzjak. em regal zajr, minn autur li muġdeja min għajn majn, imma uwa li għamil il-bicċa sabiħa, fuq la safar ta' Malta, ma nistax nitkellem pħal-safar ta' Malta tal-program, ma dan uwa ktib li għadu safar ta' Malta, Uh, minn bidjel, rigal zaħi. Ktieb, ktieb, ma um, ovjament ta. Nirengazzjakom tal li kontu maħna, infakarkom li ekstra jieġaj maħkom il ġimma diħla, inkomplu nil-taq għu maħnis, protagonisti, uh, hudu ovjament uh, pieċiri fda sajf maħsibur hħin biex tarawna waqt di diskussjoni. Grazzi tal li maħna.